Il-poplu Malti se jħulura dak li dejjem kien tiegħu, dan ukliem Martin Balzan il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija, e kif spjega sa fl-aħħar tela żejt f'wiċċ l-ilma. Din hija aħbar tajba. Il-poplu Malti se jħulura dak li dejjem kien tiegħu. Issa żejt tela f'wiċċ l-ilma. Dan wara li l-imħallef Francesco De Pasquale sab li l-qorti manda l-ebda dubju li Vitals Global Healthcare, illum Steward Malta, jingħataw konċessjoni b'riżultat ta' ġiru gideb. Balzan saħaq kif it-trasferiment ta' tliet sptarijiet Maltin kienet skem u li issa l-poplu Malti jista' jikkonferma dak li dejjem kien jissuspetta li l-poplu Malti ma qabillu xejn f'dan it-trasferiment. Sqar ukoll li l-mijiet ta' miljuni ta' euro minn but il-poplu Malti u Awċi li jingħataw lil Vitals Global Healthcare setgħu intefqu f'affarijiet aħjar. Vitals f'kull għaljaf kienet skem, ma kienet global, kumpanija global li ma semmija biha ħadd, li jiġifieri s-sentenza hija waħda tajba, li tikkonferma dak li dejjem issospettajna li il-poplu Malti f'din ma qabillux u tilef miljuni kbar, mijiet ta' miljuni ta' euros li setgħu intużaw aħjar. Il-President tal-MAM kompla jispjega li l-Gvern għandu jieħu tliet sptarijiet li ttieħdu mill-poplu Malti fidejh immedjatament u stqar li dawn l-isptarijiet baqgħu jimxu bil-ħidma u d-dedikazzjoni tat-tobba u l-infermiera li jaħdmu fihom bekk ġew evitati problemi akbar. Martin Balzan saħaq li issa li jingħata din is-sentenza minkejja dan il-Gvern mhux il-Gvern li daħħal lil pajjiżna f'din il-konċessjoni xorta waħda messu ħal passi neċessarji qabel u li issa għandu jrotlura l-mijiet ta' miljuni ta' euro li huma tal-poplu Malti. Tajt ġaħat il-flus, kellu jibni l-ek dar u ma bni l-ek xej, inti ti pretendi il-flus ti għaglura. Iġifieri, aħna nażbu li l-Gvern issa għandu jieħu passi biex dawk il-miljuni kollha li ħarġu dak li hu tal-poplu Malti jiġibhom lura. Xejn Riolo, Net News.